Illum il-5 ta' Settembru 2010 huwa jum partikolari ħafna għalina id-Dominikani għaliex dalgħodu għadna kif ħtarna Maġistru tal-Ordni ġdid. Maġistru tal-Ordni forsi f'lingwaġġ iktar popolari ngħidu li huwa dak li huwa superjur tal-Ordni kollu. Però tajjeb nispjegaw li fil-każ tagħna għalina il-Maġistru dan is-superjur inħarsu lejh mhux tant isu bħala xi ħadd li isu biex jikkmandana, daqskemm huwa dak li jiggarantixxi l-unità l-għaqda tal-ordni kollu. Dak li iżomna maqudin verament bħala ordni wieħed. Għaliex qed ngħid dan, għaliex fil-fatt il-Maġistru tal-Ordni huwa dak li lilu aħna nagħmlu il-weda tal-professjoni tagħna. Meta aħna nitlu patrijiet, nagħmlu dik li jgħidu il-professjoni, l-ubbidjenza tagħna, aħna din l-ubbidjenza tagħna nagħmluha proprju direttament il-Maġistru tal-Ordni. Għalhekk meta tqis jiġifieri li kull patri, kull min jidħol fl-ordni jagħmel il-professjoni lil Maġistru, alla kulħadd qiegħed jingħaqad qed isir ħaġa waħda proprju fil-figura tal-Maġistru tal-Ordni li jirrappreżentanna fuq kollox lill-istess missierna San Dominku, il-fundatur tal-Ordni tal-Predikaturi. U dan li ħtarna dalgħodu huwa fil-fatt it-78 allura suċċessur ta' missierna San Dominku. Il-Maġistru li ħtarna dalgħodu huwa Franċiż jismu Bruno Cadore. Qabel ma daħal patri kellu professjoni ta' tabib, kien lawreat tabib, kien qed jistudja speċjalment fil-pedjatrija, kien qed jispecializza fil-pedjatrija, però kif qalinna hu stess ħass ġibda biex jidħol mad-Dominikani meta darba minnhom, naturalment kien jifrekwenta l-Knisja, ma darba minnhom kien daħal fi Knisja tad-Dominikani u hemmhekk kienu qegħdin ikkantaw il-liturġija u dan Bruno mill-qut minn din il-liturġija ħass li hemmhekk jista' jkun li l-mulej kien qiegħed isejjaħlu proprju biex jingħaqad ma' dik il-komunità. Dan għall-ġeneral għandu esperjenza kbira tal-ordni kollu għal-raġuni li bħalissa huwa l-provinċjal tal-provinċja ta' Franza, waħda mill-provinċji li hemm fi Franza fil-fatt, provinċja li għandha ħafna patrijiet imxerdin f'postijiet oħrajn tad-dinja. Allura bħala provinċjal minn żmien għal żmien imur iżurhom u għandu kuntatt kif qed ngħidu ma' dawn il-patrijiet f'artijiet imxerda ħafna bħalma jistgħu jkunu pajjiżi fl-Iskandinavja, imma bagħad ukoll pajjiżi fl-Afrika u pajjiżi bħal Ħaiti u Santo Domingo dawk l-inħawi tal-Karibew. Għandu din l-vastità ta' esperjenza bħala patri Dominikan. U allura jidher li huwa persuna adatta ħafna, propju għandu viżjoni universali ħafna tal-ordni, jista' jkun verament persuna adatta għal dan l-uffiċċju. Waħda mill-rekwiżiti biex ngħidu hekk biex tista' tidħol għal dan ix-xogħol huwa proprju li inti kollok daqsxejn kuntatt mal-ordni in ġenerali. Għad kemm il-darba li ħana ħtarna dan il-Maġistru tal-Ordni għaliex il-Maġistru tal-Ordni jsir b'elezzjoni. Elezzjoni li ssir f'dan li nsejħulu kapitlu ġenerali. Kapitlu ġenerali huwa l-laqgħa ta' patrijiet, ta' rappreżentanti tal-patrijiet mid-dinja kollha, isir kull 3 snin li fih aħna sintendi naraw daqsxejn il-ħajja tagħna bħala Dominikani kif tkun sejra u diversi ħidmiet li nkun qed inwettqu mad-dinja kollha, sintendi mbagħad anki noħorġu dokument tal-patrijiet sħabna li fih aħna nagħtu xi direttivi biex sintendi l-ħidma tagħna tkun tista' titwettaq dejjem mod aħjar u aħna bħala Dominikani il-ħajja tagħna nistgħu ngħixuha dejjem aħjar. Fil-kapitlu aħna wkoll allura nġeddu dawk li huma l-liġijiet tagħna. Għat li dan il-kapitlu jisir kull 3 snin, pero Maġistru tal-Ordni ma naslux kull 3 snin, jintażel kull 9 sena. Ġifieri wara dan il-kapitlu 3 snin ħar ikun hemm kapitlu ieħor, u mbagħad ieħor, u mbagħad jerġa' jkun kapitlu elettiv. Fis-sistema tagħna anke r-rappreżentanza li tmur għall-kapitli ma tkunx dejjem l-istess. Għaliex dawna jintażlu mill-patrijiet fid-diversi provinċi b'elezzjoni. Imma anke għaliex kull kapitlu jaqqat flimkien, jiġbor flimkien persuni li jkunu qed jaqdu funzjoni differenti, ħidma differenti fih dan l-ordni. Pereżempju hemm dak ngħidu l-kapitlu tal-provinċjali li għalih jattendu dawk li jkunu qed iwettqu s-servizz ta' provinċjali fil-provinċi, dawk li jkunu superjuri
fil-provinċi kollha tal-ordni. U mbagħad hemm dak li jgħidulu l-kapitlu tad-definituri. Id-definituri huma delegati biex ngħidu tal-patrijiet li ma jkunux is-superjuri tal-provinċi, imma oħra hemm magħżulin mill-patrijiet l-oħrajn. U allura isu mhux qisu fl-ordni tagħna għandna sistema dik nistgħu nsewla bikamerali tal-gvern tagħna, bħalma f'ħafna stati għandek il-parlamenti, għandek il-House of Commons u l-House of Lords, għandek il-Kungress u għandek is-Senat. F'ħafna pajjiżi għandek din is-sistema ta' gvern. Hekk fl-ordni aħna għandna jiltaqgħu l-provinċjali ma jiltaqgħu wkoll persuni li jkunu iktar ġejjin mill-bażi tal-ordni. Li dawn għandhom l-istess awtorità daqs is-superjuri tal-ordni, m'hemmx differenza. Kull kapitlu huwa dejjem l-ogħla awtorità fl-ordni għandu awtorità bħal kull kapitlu, allura anki waħdu għandu l-awtorità li jagħmel reviżjoni tal-liġijiet tagħna u anki li joħroġ direttivi għall-ordni kollu. Dan li qed niċċelebraw bħalissa, rrid ngħid li aħna ninsabu hawnhekk ġewwa Ruma bħalissa, dan huwa l-290 kapitlu li qegħdin niċċelebraw fl-ordni fuq medda ta' 800 sena. L-ordni tagħna twaqqaf ġie approvat mill-Papa fl-1216, dal-waqt niċċelebraw 800 sena allura mill-approvazzjoni tal-ordni tagħna u f'din il-medda ta' 800 sena saru 290 kapitlu ġenerali. Dan qed niċċelebraw bħalissa nerġa' ngħidu dan il-kapitlu elettiv il-290 wieħed.